F'Għawdex ġie inawgurat it-tieni ċentru reġjonali għall-vittmi tal-kriminalità fil-Kunsill Lokali tal-Arb. Dan ġie inawgurat mill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri u l-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri. Dan iċ-ċentru se jintuża għas-servizzi legali lill-vittmi. Dan iċ-ċentru fl-Arb jingħaqad ma' dak li nfetaħ fix-Xewkija. Intqal kif l-Aġenzija għall-Vittmi tal-Kriminalità għenet aktar minn 140 persuna. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Brian Farrugia sostni l-Aġenzija se tkompli il-proċess biex jissaħħu s-servizzi f'Għawdex anke bl-għajnuna ta' entitajiet pubbliċi u għaqdiet volontari. L-iskop ta' dan iċ-ċentru u li minnu ħanoffru servizz ta' parir legali b'xejn għal residenti kollha Għawġin. B'hekk qed inkomplu ħidma tagħna wara l-ftuħ taċ-ċentru fix-Xewkija kif ukoll naraw li s-servizz għall-vittmi tal-kriminalità, għas-sapport tal-vittmi tal-kriminalità imur lil hemm jiċċirkewwa u jissaħħaħ ġewwa Gżira Għawġija wkoll. Il-Ministru Byron Camilleri qal li ċ-ċentru fl-Arb huwa ħolqa minn katina ta' ċentri oħra li diġà qed joperaw f'Santa Luċija fil-Qawra u fix-Xewkija. Il-Ministru Clint Camilleri tenna li b'din l-inizjattiva se jintlaħqu aktar vittmi biex isibu s-sapport li jkun hemm bżonn.